Għandna bżonn in-nifs ġdid f'pajjiżna. Għandna bżonn gvern illi jwettaq dak illi wiegħed. Gvern b'tim mimli enerġija. Mexxej żagħżugħ illi lest li jwettaq, illi lest li jara li jagħmel il-ġid il-Maltin u l-Lawċin kollha. Mela ħbib tiegħi biex propju dan il-programm elettorali nagħmluh mandat ta' twettiq fit-30 ta' Mejju ivvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Ekst qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt attività li saret fin-Naxxar fejn spjega wkoll kif Clyde Caruana li kien il-Ministru tal-Finanzi f'din il-leġislatura żamm milli toħroġ statistika tad-dejn nazzjonali lejliet l-elezzjoni, statistika li kienet se turi b'mod evidenti li fl-aħħar xahar id-dejn ta' pajjiżna żdied biljun euro. Iżda din inkixfet fi statistika uffiċjali li ħarġet mill-Bank Ċentrali Ewropew. Sa April 2026, is-self li għamel il-gvern biex ikun jista' ikompli għaddej bl-ispejjeż kurrenti tiegħu laħaq kważi 12 biljun euro. Bejn Marzu 2026 u April 2026 tafu kemm issellef il-gvern. Mhux ħatemnuni ta' f'xahar. Biljun euro. Biljun euro. Ftit ġranet qabel ma ħabbar l-elezzjoni, f'xahar issellef biljun euro. Din hija l-istatistika mhux qed ngħidwa tal-partit tal-European Central Bank bibtijaj. Meta tkellem dwar l-ambjent, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li gvern ġdid nazzjonalista kommess l-inċineratur ma jsirx qrib ir-residenti naxxarin għaliex saħħet il-poplu hija priorità. Gvern nazzjonalista jara illi l-inċeneratur ma jsirx hawnhekk qrib naxxar. Għaliex aħna rridu niggarantixxu illi saħħitkom tkun l-ewwel priorità. Illi l-ambjent tagħna nissalvagwardjawh. U fl-aħħar mill-aħħar smajna mill-karba tar-residenti. Fin-Naxxar il-kandidata Ġen Isabela Ketkuti qalet li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien vuċi għall-annimali fil-Parlament u gvern ġdid nazzjonalista se jkompli jaħdem favur l-annimali. Ġo Aquilina saħaq li l-Partit Nazzjonalista huwa partit maqut mimli enerġija u determinat li jaħdem fl-interess tal-poplu. Graziella Attard Previ fakret li gvern ġdid nazzjonalista se jaħdem għal bilanċ aħjar bejn xogħol u l-ħajja sabiex il-poplu ikollu aktar ħin ta' kwalità. Il-kandidat Grem Benġini qal li gvern laburista huwa gvern ta' ħabi għax ħeba l-istudju dwar il-metro għal 3 snin sħaħ. David Bonello qal li pajjiżna għandu bżonn ġdid bi gvern li jissalvagwardja l-identità ta' pajjiżna. Yves Borg Bonello fakret li dawk il-5 sekondi li tqatta tivvota se jiddeterminaw il-futur ta' pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Il-kandidat Konrad Borg Manxes saħaq li wasal iż-żmien tal-bidla sabiex l-affarijiet isiru sewwa għal ġid tal-poplu kollu. Albert Buttigieg fakkar li l-politika għandha tkun għal ġid komuni bil-gvern iservi lil poplu kollu u mhux lil tal-qalba. Erol Kutajjar qal li l-Partit Nazzjonalista semma proposti li jindirizzaw lil kulħadd fosthom żieda ta' 25% fl-istipendju kif ukoll it-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni. Graziella Gallia qalet li kien grazzi għal ħidma tal-Partit Nazzjonalista li nkixef l-iskandlu tal-ekoriduzzjoni bilan li l-poplu jieħu lura dak li ħaqqu. Il-kandidat Regat qal li fis-settur tas-saħħa hemm ħafna xi jsir huwa għalhekk li gvern ġdid nazzjonalista se jagħmel is-saħħa priorità b'netwerk ta' sptarijiet ġodda. Marilena Gawċi saħqet li kull proposta tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed taġevola l-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna. Joe Giglio qal li din elezzjoni hija fundamentali u l-poplu għandu għażla bejn partit li għandu politika antika jew Partit Nazzjonalista li se jaħdem dejjem favur il-poplu kollu. Noel Muscat qal li pajjiżna jeħtieġ ġdid bi gvern li jagħti lura l-poteri l-kunsilli lokali. Mark Anthony Sammut sostna li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni ċara bi proposti konkreti, studjati u kosted. Finalment il-kandidata Rachel Williams qalet li governanza tajba ikonna politika ġdida u nadifa kif irid il-Partit Nazzjonalista.